Ta' kull sena fit-19 ta' Awwissu fotografi u artisti viżwali minn madwar id-dinja jinaqdu sabiex jiċċelebraw il-Jum Dinji tal-Fotografija, jum illi fih niftakru kif fil-waqt li l-fotografija ġiet inventata biex inżommu friżat mument partikolari, illum dan l-ant wessa ferm aktar minn sempliċi għodda biex jinżamm rikordju u llum wara dawn is-snin kollha il-fotografija inbidlet ferm. Inbidlet it-teknoloġija, żviluppaw logħotot użati, il-lentijiet li jintużaw, il-kameras infushom. Iżda fuq kollox rajna żvilupp bit-teħid ta' ritratti minn nies grazzi għall-avvanzi tat-telefonija, meta għal ħafna il-mobile qed jissostitwixxi il-kamera ta' ritratti u x'inhu l-mezz li wieħed juża jibqa' l-fatt li l-fotografija hija element ta' ħajjitna li qatt ma mietet u baqgħet preżenti. Element li f'dawn il-jiem qed ikun iċċelebrat fil-Malta Postal Museum fil-Belt Valletta grazzi għal wirja One Image Many Visions li qed tlaqqa flimkien 25 fotografu li ġew mistednin biex jippreżentaw ritratt wieħed illi qatt ma ġie muri qabel u li bl-aħjar mod jirrappreżenta kemm il-viżjoni artistika tagħhom kif ukoll il-ħila fotografika.